Il-poplu Malti wawċi jixraqlu ħajja aħjar f'pajjiżna. Dan sostnieh il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg f'post fuq il-medja soċjali wara l-istatistika tal-Eurostat u riet li l-għoli tal-ħajja f'Malta jibqa' ferm aktar gravi mill-pis li qed jaffaċċjaw il-familji fil-pajjiżi taż-żona euro. Bernard Gregg sostna li din hija r-realtà li qed ikollu jaffaċċja ta' kull xahar il-poplu Malti wawċi kaġun tan-nuqqasijiet tal-gvern ta' Robert Sabela huwa saħaq li dan huwa ta' piż kbir fuq il-poplu, partikolarment il-prezz tal-prodotti bażiċi tal-ikel. Dan wara li fl-aħħar ġimgħat rajna żieda fil-prodotti kważi kollha tal-ikel illi nsibu fuq l-ixkafef tal-ħwienet u supermarkets. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li għalkemm l-istatistika tal-Eurostat turi li matul ix-xahar ta' Ġunju kien hemm tnaqqis fir-rat tal-inflazzjoni, il-prezzijiet f'pajjiżna xorta waħda għadhom ogħla mill-medja tal-pajjiżi taż-żona euro. Infatti l-istatistika turi li r-rata tal-inflazzjoni f'Malta beqgħet fil-livell ta' kważi 6%, preċiżament 5.6% li irata ola mill-medja tal-pajjiżi taż-żona euro. Il-Eurostat ikkonfermat ukoll li pajjiżi bħal Belġju, Spanja, l-Irlanda, Franza u l-Portugal għandhom rata tal-għoli tal-ħajja li jiffer inqas minn dik ta' Malta, bil-gvern ftit li xejn irnexxielu jindirizza din il-kriżi tal-prezzijiet. Min-naħa tiegħu Bernard Gregg enfasizza l-bżonn li jinbidel il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna fil-waqt li fakkar fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista sabiex pajjiżna jikkumbatti l-pjaga tal-għoli tal-ħajja, proposti li ilu xhur jisħaq fuqhom. Il-proposti jinkludu li jinħoloq mudell ekonomiku ġdid b'setturi ġodda li jimmiraw xogħlijiet ta' kwalità u li jħallsu aktar lil ħaddiema kif ukoll l-allowance tal-kola ma jkunx taxxabli. Apparti minn hekk il-Partit Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza li jkun hawn fond nazzjonali budget annwali biex jappoġġja lill-industrija li timporta jew tesporta u dan biex jagħmel tajjeb għall-impatt tal-għoli tal-ħajja kif ukoll li jiddaħħlu aktar inċentivi biex attivitajiet ekonomiċi li ma jniġxux ikunu premjati.